Il-Fakultà tal-Liġi u l-Fakultà tal-ICT fl-Università ta' Malta qed iħejju għal konklużjoni tal-proġett Artificial Intelligence in the Maltese Justice System. Attendew għal dan il-workshop il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard u s-Segretarju Parlamentari responsabbli mir-riċerka u l-innovazzjoni Kit Azzopardi-Tanti. Dawn il-workshops qed isiru bl-għajnuna finanzjarja tax-Xjenza Malta u bl-appoġġ kontinwu tal-Ministeru għall-Ġustizzja. Dan il-proġett jiffoka fuq kif l-intelligenza artifiċjali tista' sservi ta' għodda ta' appoġġ fil-proċessi ġudizzjarji, b'mod partikolari fil-qorti tat-talbiet żgħar. Dan il-proġett jikkonferma wkoll l-impenn tal-Gvern fil-manifest li jirrikonoxxi l-intelligenza artifiċjali tista' tintuża fil-qrati billi tiġbor informazzjoni fuq każijiet simili u sentenzi dwarhom. Dwar dan ikkummenta l-Ministru Jonathan Attard. Din l-ewwel fażi ta' dan il-proġett li sar min-naħa tal-Fakultà tal-Liġi kif ukoll min-naħa tal-Fakultà tal-ICT jirrifletti wkoll l-impenn ta' dan il-Gvern li nħarsu lejn l-użu tal-intelligenza artifiċjali dik li hija riċerka u analiżi ta' sentenzi fis-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Kit Azzopardi-Tanti qal li b'din l-inizjattiva pajjiżna tikkonferma l-impenn tiegħu f'din it-teknoloġija. Xjenza Malta kienet strumentali fejn iffinanzjat proġett importanti ħafna bejn id-Dipartiment tal-istess Intelligenza Artifiċjali kif ukoll il-Fakultà tal-Liġi li rigwarda proġett importanti ħafna fejn jidħol it-Tribunal għat-talbiet iż-żgħar.